Ir-riżultati pożittivi fil-qasam tax-xogħol miksuba s-sena li għaddiet qed jibqgħu ikunu mtejba. Statistika tal-NSO turi kif bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena kien hemm żieda ta' 2282 impjieg full-time, dan meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. B'hekk fl-ewwel kwart ta' din is-sena kienu 181,537 il-persuni f'impjieg. L-istess ħariġ indika wkoll li fl-aħħar sentejn pajjiżna kellu l-ogħla rata ta' ħolqien ta' impjiegi li qatt kienet irreġistrata fl-istorja. Fil-fatt fl-ewwel kwart tal-2015 ir-rata ta' impjiegi f'Malta laħqet 62%. Fl-istess perjodu taħt amministrazzjoni preċedenti, ir-rata ta' impjiegi kienet inqas minn 60%. Il-Labour Force Survey jindika wkoll li matul l-ewwel kwart tal-2015 il-pagi f'pajjiżna żdiedu b'madwar 415 euro fis-sena. Fi sqarrija l-Gvern laqa' dawn ir-riżultati u tenna li jemmen li f'dan il-qasam Malta fadlilha potenzjal kbir. Għalhekk irrikonoxxa li hemm bżonn li aktar nies joħorġu jaħdmu u li l-qatt ikompli jonqos biex il-ġid nazzjonali ikompli jikber u jitqassam aħjar għal ġid ta' kulħadd.